Din il-mina hija magħrufa bħala l-mina tal-Gran Mastru de Rohan. Tinsab eżatt fid-daħla tar-raħal ta' Ħaż-Żebbuġ. Dun Mikil Xerri twielet fir-raħal ta' Ħaż-Żebbuġ nhar id-29 ta' Settembru 1737. Personaġġi oħra li twieldu Ħaż-Żebbuġ kienu Duncan Psajla, il-poeta nazzjonali tagħna, u Mikiel Anton Vassalli, li huwa meqjus bħala missier lil-sien Malti. It-tfajjel Mikil Xerri għatta tfulitu ġewwa r-raħal ta' Ħaż-Żebbuġ. Meta kiber laħaq Assis u nsibu kif anke fetaħ skola għal dawk it-tfal li xtaqu jitalmu jaqraw u jiktbu imma ma kellhomx flus biżejjed biex jakkwistaw dawn il-ħiliet. Din l-irħama insibuha fil-Belt Valletta, eżattament ma' ġenb il-Katedral Protestant id-dedikat lil San Pawl. Insibu kif dun Mikil Xerri, wara li laħaq professur tal-Università li dak iż-żmien kienet il-Belt, mar joqgħod fil-Belt Valletta, propju f'din id-dar li qed naraw. Dun Mikil Xerri għex f'din id-dar għal 22 sena sħaħ, sakemm miet xkubettjat mis-suldati Franċiżi fis-sena 1799. Dun Mikil Xerri għex fiż-żmien meta Malta kienet maħkuma mill-Kavalliri ta' San Ġwan. F'dan iż-żmien il-Maltin ma tantx kienu kuntenti bil-Kavalliri. Fis-sena 1798 flotta Franċiża immexxija mill-ġenerali kbir Franċiż Napoleon waslet Malta. Bosta Maltin u anke kavallieri stess, speċjalment dawk il-kavallieri Franċiżi, żammew ma' Napoleon. Il-kavallieri kellhom jitilqu minn Malta, imma l-Franċiżi ma trattawhomx tajjeb lill-Maltin u anke bdew jisirqulhom oġġetti prezzjużi mill-knejjes tagħhom. Wara tliet xhur biss ta' ħakma Franċiża, il-Maltin irvellaw kontra l-Franċiżi. Il-Franċiżi kellhom jissakru wara s-swar tal-Belt Valletta u tal-Kottonera. Din hija Pjazza Aragona fil-Belt Valletta. Hawnhekk insibu monument sabiħ iddedikat lil Dun Mikil Xerri u lil sħabu. Dun Mikil flimkien ma' sħabu għalbiena oħra rridu jeħilsu mill-Franċiżi u għalhekk għamlu konfoffa, pjan, biex ikeċċuhom mill-Belt Valletta. Imma l-ħsieb tagħhom mar żmerġ, il-pjan inkixef u Dun Mikil u sħabu ġew arrestati. Meta nqabdu dawn il-Maltin kollha li kienu jgħoddu madwar 40 raġel flimkien ma' Dun Mikil Xerri, ġew maqtula blazzarini fil-pjazza ta' quddiem il-palazz tal-Gran Mastri. Jingħad li l-aħħar wieħed li miet kien Dun Mikil Xerri. U ma beża xejn mill-mewt u qabel miet għajjat Viva Malta! Dun Mikil u sħabu kienu eroj. Eroj huwa xi ħadd li aħna nammirawh għall-kuraġġ u l-qlubija li juri. Dan huwa t-suntir tal-Knisja tal-Furjana. Mal-ħajt tal-Knisja in-naħa tal-Mall insibu rħama li tgħidilna hekk. Lil Dun Mikil Xerri, Guglielmo Lorenzi, Matteo Pulis, Dun Mijo Żarb u sħabhom. Ima lill-eroj li fl-1799 mietu xkubettjati fil-qawmien tal-Maltin kontra l-Franċiżi u l-indifnu fil-ċimiterju ta' San Publiu. Dun Mikil Xerri u sħabu kienu wkoll patriotti. Patriot huwa xi ħadd li jimpenja ruħu b'saħħtu kollha biex jiddefendi lill-pajjiżu. Huma tant ma beżgħux li saħansitra kienu lesti imutu biex il-Maltin jeħilsu mill-ħakkiema Franċiżi.
Għalhekk nistgħu ngħidu li kien tassew jixraq li jitwaqqaf il-monument lil Dun Mikiel Xerri u sħabu fi pjazza importanti ġewwa l-belt kapitali tagħna Valletta. Huwa tajjeb li naqraw u nitgħallmu dejjem iktar dwar din il-ġrajja ta' qlubija fl-istorja ta' pajjiżna. Dun Mikiel Xerri jgħallimna li għandna nkunu gburin bil-pajjiż sabiħ tagħna, għandna nibżgħu għalih. Ma maqdruħx imma dejjem nippruvaw inġibuh il-qoddim. Għandna fuq kollox nibżgħu għal-libertà tagħna u din għandna niddefenduha jekk hemm bżonn anke b'ħajjitna. Meta aħna l-Maltin niftakru kemm Dun Mikiel Xerri ħabb lill-Malta, nimtlew aħna wkoll bl-imħabba u r-rispett lejn l-art tagħna.